Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo reġa' spiċċa fl-aħbarijiet din id-darba mhux għax maqdar il-vouchers iżda x'ħada qatta bla ħabel kontra ħidmet il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli li għadha kif nediet l-ewwel strateġija tal-Unjoni Ewropea għal persuni LGBTIQ. Din l-istrateġija tfasslet fuq 4 pilastri ewlenin li huma l-indirizzar ta' diskriminazzjoni, is-sigurtà tal-persuni, il-ħolqien ta' soċjetajiet inklusivi u sejħa l-ugwaljanza sħiħa fuq livell globali. L-istrateġija se torbot il-Kummissjoni Ewropea biex fl-2021 testendi l-lista ta' reati tal-Unjoni Ewropea biex tinkludi wkoll reati u diskorsi ta' mibeda immirati lejn din il-komunità. Barra minn hekk il-Kummissjoni Ewropea se tipprovdi opportunitajiet ta' finanzjament tal-inizjattivi li jiġġieldu dawn ir-reati. L-istrateġija se tagħmel tajjeb ukoll biex familji LGBTIQ ikunu rikonoxxuti anke meta jiġu biex jaqsmu l-frontieri interni tal-Unjoni Ewropea. Iżda dan kollu Edwin Vassallo mar jikteb fuq Facebook u sejjaħ dak li nediet Helena Dalli bħala Marxiżmu fl-aqwa tiegħu. Edwin Vassallo magħruf kemm hu konservattiv tant li kien ivvota kontra liġi tal-vjolenza domestika kritika lil Helena Dalli. Hekk kienet f'pajjiżna u issek baqgħet fl-Unjoni Ewropea saħa Vassallo għal Helena Dalli li għall osservaturi politiċi oħrajn hija magħrufa kemm taħdem u ħadmet f'pajjiżna favur l-ugwaljanza. Edwin Vassallo qal li dak imressaq il-qudiem minn Helena Dalli favur iżjed inklusività għall komunità LGBTIQ huwa dittatura demokratika u totalarizmu fl-aqwa tiegħu. Dawn il-kummenti ta' Edwin Vassallo ġabu kritika kbira għal deputat tal-Oppożizzjoni. Anke l-Moviment Malti għad-drittijiet tal-persuni omosessuali l-MGRM kritika d-dikjerazzjoni ta' Edwin Vassallo u innota li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech disassoċja ruħu wara l-inkitbet l-istqarrija tal-MGRM.